Wasal sa fl-aħħar għalik il-ħelsien, beda sa fl-aħħar għalik l-eże żmien. Dawn huma żewġ versi mill-innu tal-ħelsien li l-Prim Ministru ta' dak iż-żmien il-Perit Domentov kien ikkummissjona lil kompożitur magħruf Mikis Theodorakis biex jikkomponi il-mużika tiegħu. Marzu li huwa sinonimu ma' din il-ġrajja tant importanti fl-istorja ta' pajjiżna se jara li l-Partit Laburista jiċċelebra jum il-ħelsien ftit aktar kmieni mis-soltu. Minħabba li l-31 ta' Marzu din is-sena se jaħbad fil-ġimgħa mqazza, il-Partit Laburista ħajkun qed jikkommemora id-39 anniversarju ta' jum il-ħelsien nhar l-24 ta' Marzu. Ħatkun ċerimonja illi wieħed m'għandux jitlef għax fiha ħankunu qed nuru illi l-ħelsien ma spiċċax mat-telqa tal-Ingliżi, ma jfissirx illi nqiegħdu l-fjuri fuq dan il-monument, imma l-kisbiet ta' dak iż-żmien qed narawhom f'kisbiet illi l-Partit Laburista u Gvern Laburista illum qed jikseb. Iċ-ċerimonja ta' nhar l-Erbgħa li ġej se tara qatt ta' preżentazzjonijiet bisfin filwaqt li d-diskors tal-Prim Ministru mistenni jiffoka fuq ir-relevanza tal-ħelsien għallum il-ġurnata. Iċ-ċerimonja bis-swit l-għolja tal-ħelsien se tibda fis-7 ta' filgħaxija bil-Prim Ministru u l-uffiċjal tal-Partit Laburista sussegwentament qiegħdu bukketti ta' fjuri f'riġlejn il-monument tal-ħelsien.